Hekk kif bdiet il-kampanja referendum dwar id-divorzju, il-Prim Ministru jlissen kliem iebes kontra l-introduzzjoni ta' dan id-dritt ċivili f'pajjiżna. Lorenz Gonzi beda l-kritika tiegħu billi saħaq li m'hemm l-ebda xebħ bejn id-divorzju u l-annullament. Il-Prim Ministru jgħid li l-annullament iħassar l-ewwel żwieġ fuq raġunijiet validi u għalhekk fi kliemu m'hemmx każ ta' żewġ żwiġijiet mill-istess persuna. Imma b'differenza, id-divorzju ma jħassarx l-ewwel żwieġ anzi jirrikonoxxih u għalhekk żwieġ ġdid ikun it-tieni wieħed, jgħid Lorenz Gonzi. Il-Prim Ministru ddikjara li jekk jidħol id-divorzju f'Malta tkun inkisret il-wegħda li l-koppji jkunu taw lil xulxin fi żwieġ, ir-riżultat ikun illi flok żwieġ jibda jkollna biss erusija. Divorzju li jfisser illi l-wegħda li jiena tajt lil mara tiegħi li nieqpa' fidil magħha tul ħajti kollha sal-mewt li tifridna dik il-wegħda xi ħadd issa jrid ineħħieli u minflok iġibna lilna jisna rajjes. Il-liġi proposta li se titpoġġa quddiem l-elettorat fir-referendum tgħid li qabel koppja tieħu d-divorzju trid tkun ilha 4 snin mill-aħħar 5 separata. Għall-Prim Ministru dan ifisser li l-koppji jistgħu jisseparaw ġimgħa biss wara li jiżżewġu qisu qatt ma kien xejn. Ġimgħa wara li niżżewġu jien nista' ngħid min iżżewwiġt isma' dak li għedlek il-ġimgħa li għaddiet ma jgħod xejn, jiena tlaqtlem. Issa qodħu paċenzja stenna 4 snin jinsa nħu paċenzja bħalek, 4 snin oħra naqbad u nitilqek u għaddiju manteniment u għaddiju kollox. Il-liġi proposta tiggarantixxi li koppja tieħu d-divorzju biss jekk l-interessi tat-tfal ikunu mħarsa billi jitħallas il-manteniment.